61 cents fix-xahar, arom. Dawn huma s-soluzzjoni ta' Joseph Muscat għal faqar li żdied kemm ilu fil-gvern. L-Unjoni Ewropea diġà għandha programm biex tagħti ikel b'xejn lil familji fil-bżonn, programm ta' miljuni, programm li dal-gvern issospendih. Issa biex jaħbi l-ġid mill-Ewropa li hu ma ridniex ingawdu, Joseph Muscat bat lil Michael Farrugia jħabbar li l-faqar se jirdu kif jgħat 3.5 ilu fuq kollox 61 cents fix-xahar. Għax Michael Farrugia kellu jammetti, kull ma dedika l-gvern għal 41,000 li qed jgħid li huma wkoll foqra apparti dawk tal-programm tal-Ewropa hija somma hekk baxxa illi kull ma tiġi hija l-ammont favolus ta' 61 cents fix-xahar. Dawk għal-foqra li żdiedu, għax għal-Kastilja tal-Panama 5 miljon lira sterlina u $1 miljon fis-sena. Illi laqas biss jistgħu jispjegaw minn fejn ġew għax kieku jispjegaw. Inkunu nafu sewwa x'korruzzjoni qed tom fiha Kastilja tal-miljuni għalihom imma 61 cents għal-foqra.